Kmini l-ħamis filgħodu żewġ tirġiel intlaqtu minn vettura fi triq Dunkarm f'Birkirkara. L-inċident seħħ għal-ħabta tas-1:30 ta' filgħodu. Iż-żewġ tirġiel, wieħed ta' 20 sena mill-Fgura u l-ieħor ta' 28 sena minn San Ġwan, intlaqtu minn vettura tat-tip Peugeot. Sa issa għadu mhux magħruf x'wassal għal dan l-inċident. Il-vettura involuta kienet missjuqa minn raġel ta' 28 sena mill-Imqabba. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet liż-żewġ tirġiel l-isptar Mater Dei. Aktar tard sar magħruf li r-raġel ta' 20 sena kien qed isofri minn ġrieħi serji, filwaqt li r-raġel ta' 28 sena kien qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Bil-każ kien infurmat il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia li ħatar diversi esperti biex jgħinuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Raġel ta' 47 sena sofra minn ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident li seħħ fi triq iċ-Ċawla Rabat. L-inċident seħħ il-bieraħ għal-ħabta tal-5:30 filgħaxija. Min sħarriġ preliminari li sar, ir-riżulta li kien hemm impatt bejn Renault missjuqa minn raġel ta' 41 sena miż-Żurrieq u vettura tat-tip Renault Clio missjuqa minn raġel ta' 47 sena minn Ħażebbuġ. Fuq il-post issejħu l-pulizija kif ukoll ambulanza li ħadet lir raġel ta' 47 sena l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Aktar tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.